Kulli kemm jista' jkun ħadmu l-muscles kollu. Kif il-mixi għandu funzjoni, aħna rridu nagħmlu eżerċizzji differenti għal ħafna funzjonijiet differenti biex nibqgħu flessibbli, biex nibqgħu mobbli, biex inkunu anka aħna aktar b'saħħitna jien naf biex niġi biex inġorri x-xirja jien. Tant hemm benefiċċji illi laqqas biss jidhru illi ma inti tħossu, illi huwa kważi no-brainer kif jgħidu bl-Ingliż li tagħmel daw it-tip ta' exercises jgħidulhom resistance training, jew circuit training, jew nkellaw min isejħilhom bodyweight training, hemm ħafna tipi differenti ta' x'nistgħu nagħmlu. Issa, dak huwa li ma jidirx, aħseb wara li jidher. Mela aħna meta ħanżidu l-livell tal-muscle tone tagħna, toning tagħna, awtomatikament ħanżidu l-metabolizmu. Illi jfisser illi dan aħna ħanaħarqu aktar kaloriji. Le, għal min forsi għandu conception ħażina oħra, metabolizmu mhux kemm darba mmorru t-toilet, m'għandux jaqsam xejn. Dik importanti. Mela, ollejna l-metabolizmu. Dak qed ifisser naħarqu aktar kaloriji, diment illi aħna semmejniha ħafna drabi. Inkunu qegħdin niklu inqas milli naħarqu mela iktar qed naħraq milli qed niekol, mela jiena ħajkun qed ifisser li qed naħraq ix-xaħam. Grazzi illi ollej dak il-metabolizmu u allura qed jaħarqu dawk il-kaloriji wkoll. Issa, it-training minnu nnifsu wkoll jaħraq il-kaloriji, però aħna jekk ma nkunux qegħdin nagħmlu għażli ta' ikel illi fil-maġġoranza huma ideali, tajb li jkollna break, ħanerġgħu nirrepetu li semmejna l-ewwel, però fil-maġġoranza assoluta, normalment minn kull 10 darbit li niekol, jekk 8 minnhom huma according to plan, mela iktar ma jiena qed nimxi kif suppost anke ma' pjanta li kelli għamilt lill-nutritionist pereżempju li semmejniha l-ewwel, iktar ħanara riżultati. The other 2 out of 10, it's okay, ħadd forsi żewġ drinks mal-ikel. Ħadd xi pizza żgħira flok selid. Tal-kultant, mentalment, jagħmel tajjeb ukoll. Daw, ġimgħa wara ġimgħa, ħajħossuna biex kif qed ngħidu, nidhru aħjar, inħossuna aħjar u niffunzjonaw aħjar. Mela dak li jkun ħanajdlu. Fejn jidħol l-exercise m'għandux għalfejn jissallab illi jgħidna nrid nagħmel xi sija u nofs satej training. Ħansib exercise li nieħu gost nagħmel number 1. Fil-ħin li nieħu gost nagħmlu number 2, li nista' nagħmlu number 3, għax dik hija importanti wkoll. Għax il-moviment ħaj jiddependi l-aktar, mux kemm indum namlu. Per eżempju, jina u intu ħobbu nsemmu ħafna nofsija kollox. Imqar darbtej idealment 3 forsi anka 4 fil-ġimgħa, fejn fihom qed tħaddem muscles differenti, b'exercises differenti. Ħalli number 1 anka ġismek ikollu l-varjetà u inti ma tidejjaqx tagħmel l-istess ħaġa. U number 2 tkun qed taqdih, tkun qed isservih b'modi differenti wkoll. Dak li tagħmel illum ħassibu les mhux biss fir-rebbija li ġejja u fis-sajf, imma jekk il-bambin isir drawwa tgħid jiena kemm nimmissjah, pereżempju jkun min jgħidli sifir ġimgħa, kemm nimmissjah it-training, iġri nerġa' mmur, però irridu l-ewwel intuħ imqar 3 ġimgħat ċans. Bl-Ingliż jgħidu takes 21 days to form new habits. Once li sar habit, once li inti ħatibda tħossu tapprezza u sar parti minnek, ikun diffiċli taqtaw u daqs kemmu ikra li ma taqtax vizzju ħażin. Kemmu sabiħ illi żomm u ġismek jgħinek iż-żomm drawwa li hija sabiħa. Id-differenza bejn drawwa u vizzju, waħda pożittiva drawwa, il-vizzju huwa ħażin. Però għal grazzja t'Alla ġisimna it-tnejn ikun irid illi jżommhom. Allura aħna rridu nażlu kemm jista' jkun li